Komplet l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fejn it-tnejn kien imiss lill-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia biex jixed qabel il-kariga tiegħu fit-tmexxija tal-Malta Enterprise. Farrugia kien uffiċjal għoli f'Kastilja. Farrugia ppreżenta lil bord tal-inkjesta dokumenti pubbliċi li kellhom x'jaqsmu mal-premju ta' €1,000,000 brabta mal-assassinju u kien intalab ukoll jippreżenta email li kien irċieva minn Daphne Caruana Galizia madankollu fil-qorti u saħaq li ma rnexxilux isib din l-email. L-eks kap tal-komunikazzjoni f'Kastilja kien mistoqsi mill-avukat Teris Komodini Kakija dwar jekk il-gvern kienx ta' kuntratt lil ċertu Nick Wright għal servizzi ta' komunikazzjoni waqt il-kampanji elettorali tal-Partit Laburista. Farrugia qal li ġieli iltaqa' ma' Wright fejn tkellmu dwar komunikazzjoni politika u saħaq li wara l-2013 ma komunikax aktar miegħu. Matul il-ġurnata ta' tnejn xed ukoll id-direttur tal-Electrogas Paula Bologna li ppreżenta lil qorti diversi dokumenti fosthom kuntratti u transazzjonijiet. Fil-jiem li ġejjin Bologna mistenni jippreżenta l-email li juri kif l-allegat kompliċi fl-assassinju Jorgen Fenech irreżenja mill-kumpanija. Waqt din l-inkjesta pubblika xed ukoll iċ-chairman tal-kumpanija DB Silvio De Bono li fil-qorti stqar li kien jiltaqa' biss ma' Keith Kembri dwar proġetti in ġenerali u nsista li qatt ma kienu ħbieb. Meta kien qed jitkellem fuq numru ta' livelli li għandu miftuħa fil-konfront tal-ġurnalista, Silvio De Bono saħaq li tant ma kellu xejn kontra Daphne Caruana Galizia li fl-2002 kienet taħdem konsulenta miegħu għal xi xhur. De Bono saħaq li l-unika ħaġa li rrid jagħmel bil-livell li kien li jagħmel punt jiddefendi lilu nnifsu u mhux b'vindikazzjoni. Fil-fatt hu saħaq li jixtieq jiltaqa' mal-qraba tal-vittma biex jintlaħaq ftehim jew tinstab soluzzjoni dwar l-eżitu tal-livelli. Il-bord tal-inkjesta staqsa liċ-chairman tad-DB dwar komunikazzjoni mal-ġurnalista. De Bono qal li Caruana Galizia kienet ċemplitlu qabel ma kitbet wieħed mill-blogs. Stqar fil-qorti li staqsitu mistoqsijiet li kienu personali skont ix-xhieda din kienet l-unika darba li t-tnejn tkellmu.